f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Esprit. Settembru, ix-xahar li lil dawk kollha li jħobbu l-istaġun tas-sajf iġibilhom kemm xejn swit il-qalb. Insomma anke l dawk li jkollhom is-sajf kollu bil-vakanzi, is-Settembru jġibilhom naqra swit il-qalb għax is-sajf isser li ħajerġgħu jidħlu fir-rutina tal-ħarifa u tax-xitwa. Dawk li jħobbu l-ħarifa u x-xitwa bħalissa jibdew iferfru dembhom għax ovvjament qegħdin jorqsqu fil-viċin il-ġranet li tant iħobbu. Dan ix-xahar niċċelebraw żewġ festi fit-8 ta' Settembru u l-21 ta' Settembru. U dan ix-xahar il-Malti jgħid f'tal-Vitorja il-baħar jitla fl-għolja. Dan ifisser li fil-Vitorja il-baħar jerġa' jibda jitqalleb u jaf iġib miegħu mowġ kbar. Qed insemmu l-baħar, qed insemmu l-Vitorja, ma nistgħux ma nsemmux ir-regatta, it-teġrija tradizzjonali li ssir fil-Port il-Kbir. Kontu tafu li d-dajjes tar-regatta jiżnuhom kemm qabel tibda t-tellieqa kif ukoll wara li tispiċċa t-tellieqa. U jekk trid gawdi vetudi tajbin u tara t-tiġrijiet kollha, it-tlilaq kollha tar-regatta trid tkun fil-Port il-Kbir jew in-naħa ta' Tliet Tibliet jew nkella n-naħa tal-Belt Valletta. Insomma, daqshekk fuq ir-regatta, issa l-ħin biex immorru nsegu, insibu bajja speċjali oħra. Tlaqna! Inkomplu nesploraw aktar irkejjen tal-hawn sbieħ li għandna f'pajjiżna. Illum ħanoħodkom bajja oħra fit-tramuntana ta' Malta, il-bajja tal-Imġiebaħ, li xkultant tiġi referuta wkoll bħala l-bajja ta' Selmun. Il-bajja tal-Imġiebaħ hija bajja għal dawk kollha li jħobbu jesploraw postijiet naturali. U llum waqt dan il-filmat jien ser nirrakkontalkom u ntikom ir-raġunijiet għaliex din il-bajja hija waħda mill-bajjiet favoriti tiegħi. Fejn iddaħla l din il-bajja insibu l-Palazz ta' Selmun. Jekk tkun f'dawn l-akwati, żgur li għandek tieqaf ftit minuti u tammira l-majestużità ta' dan il-palazz. Palazz mill-Isbaħ li nbena fi żmien is-seklu 18. Meta tiddeċiedi li ħatqatta' ħin l-Imġiebaħ, prepara ruħek għal xejn mill-Isbaħ, kemm tal-baħar u anke tal-madwar. Xenarju naturali li mhux minsus mill-ebda żvilupp. Bajja mdawra bl-irdumijiet sbieħ. L-Imġiebaħ hija bajja veru kwieta u imwarba. Hawnhekk m'intix ser issib folol kbar ta' nies u għalhekk huwa post ideali biex tirrilassa u sserraħ il-menti ta' moħħok mill-ħajja maġla ta' kuljum. Għal min ħobb jimxi, l-Imġiebaħ isib ħafna passaġġi fejn tista' tmur tippassiġġa u tqatta' mumenti sbieħ viċin in-natura. Waħda mill-iktar affarijiet tal-qalbi fl-Imġiebaħ hija l-mod naturali ta' kif din il-bajja ittik id-dell. Man-naħa tax-xelluk tagħha tipprovdi d-dell naturali, provdut mill-formazzjonijiet tal-blat. U għal dawk kollha li għandhom klieb fil-familja, l-Imġiebaħ hija bajja oħra li tistgħu tgawduha mal-pett tagħkom. Hawnhekk il-kelb tiegħek kollu l-opportunità li jiddeverti jom u anke jagħmel ħbieb. Importanti li tieħdu magħkom ilma frisk kemm għalikom kif ukoll għall-klieb tagħkom biex tkunu tistgħu tikkunsmawh matul il-ġurnata għax biex tidħol f'din il-bajja għandkom triq pjuttost twila u ħwienet fil-viċin m'hawn xejn. U forsi dan il-fatt jagħmel il-post kemm xejn iktar speċjali minn postijiet oħra. L-Imġiebaħ huwa post ideali għal dawk kollha li kapaċi u kmieni għax hawnhekk huwa l-ġmil tiegħu fitluħ ix-xemx. Għalhekk jekk l-iżvel jarin idoq kmieni aħsiblu u ejja hekk ara x-xemx tiela. U għal dawk li jħobbu jammiraw l-istilel, il-bajja tal-Imġiebaħ ta' kull filgħaxija meta l-viżibilità tkun tajba toffri spettaklu uniku. Hilton Malta fetħet il-bibien tagħha fi frar tas-sena 2000 f'punt strateġiku ta' Portomaso u hija destinazzjoni tan-negozju u ta' divertiment. L-operaturi ta' Hilton Malta dejjem kellhom mira b'saħħitha fuq il-kwistjonijiet ambjentali fir-rigward tal-użu tal-enerġija, ir-riċiklaġġ u tnaqqis tal-iskart. Dejjem fittxew li joħolqu impatt ambjentali u soċjali pożittiv kemm fl-operat kif ukoll fil-komunità Maltija. Fil-preżent Hilton għandha mira li l-produzzjoni tal-iskart u l-konsum tal-ilma jitnaqqas b'50% u l-emissjonijiet jitnaqqsu b'75%. Dan kollu sas-sena 2030. B'mod kontinu, Hilton Malta dejjem ħadmet bisħieħ biex mhux biss tilħaq
iżda taqbeż ukoll dawn il-miri kooperattivi. Fil-fatt, tlestew ħafna proġetti kemm fil-qasam ta' tnaqqis tal-enerġija kif ukoll fil-qasam tal-iskart. B'referenza partikolari għall-immaniġġar tal-iskart, pass kbir il qudiem kien l-eliminazzjoni tal-plastik li jintuża darba biss. Kien hemm żewġ inizjattivi prinċipali li aħna bħala Lukanda għamilna biex innaqsu kemm jista' jkun l-użu tal-fliexken tal-plastik fil-hotel u dan it-tnejn li huma kienu fil-kmamar tal-mistednin. L-ewwel inizjattiva kienet li aħna eliminajna l-użu tal-fliexken tal-ilma li aħna nagħtu b'mod komplementari lill-mistednin tagħna. Dan għamilnieh billi għamilna sistema separata tal-ilma f'kull kamra li tieħu l-ilma tal-arow li nipproduċu aħna stess u dan għadduh minn filtru apposta u bekk il-mistednin ikollhom ilma bnin kemm iridu huma. Din l-inizjattiva mhux talli biss eliminat 500 kilo ta' plastic waste f'kull sena, imma wkoll kien hemm l-effett ieħor li aħna ma kellniex għalfejn noqogħdu nġorru 400 kilo ta' ilma kuljum minn ġol kuruturi tagħna u li meta tqis dawk kemm jieħdu wkoll kemm jinkwinaw l-ambjent biex iġibhom minn suppliers, eċetera, dan kien kollu benefiċċju għall-ambjent u finalment ukoll għalina bħala hotel. It-tieni inizjattiva li aħna ħadna fil-kmamar tal-mistednin kienet li aħna introduċejna dispensers kbar tas-sapun biex biex neliminaw l-użu tal-fliexken iż-żgħar. Dan ovvjament lilna biex inneħħu dak il-ħafna skart ta' plastik li konna niġġeneraw u wkoll il-ħela tas-sapun. Fil-qasam tas separazzjoni tal-iskart fl-aħħar xhur ġew implementati numru ta' miżuri sabiex issir is-separazzjoni tal-iskart adegwata u miżuri li jippromuovu ir-riċiklaġġ tal-materjal separat. Ħadna ħafna miżuri u azzjonijiet biex aħna nistgħu nisseparaw l-iskart tagħna. Fosthom biex insemmi xi ftit, f'kull uffiċċju aħna għamilna laqgħa mal-membri ta' dak l-uffiċċju kollha u ddeċidejna b'mod individwali kull uffiċċju x'bżonnijiet kellu tal-għanet tal-iskart. Għamilna post ċentralizzat f'kull uffiċċju u mbagħad eżiġejna wkoll li dak l-iskart darba fil-ġimgħa jitniżżel mill-membri ta' dak l-uffiċċju stess. Dan għamilnieh biex nżidu l-arfin tal-individwi fl-uffiċċju ta' kemm fil-fatt qegħdin jiġġeneraw skart, inġalluhom fl-istess ħin jaħsbu kif jistgħu innaqsu dan l-ammont ta' skart li huma kienu qed jipproduċu. Fil-kmamar tal-mistednin għamilniha ħafna iżjed faċli għall-mistednin tagħna biex jisseparaw billi f'kull kontenitur għamilna separazzjoni żgħira, container żgħir fejn wieħed jista' jpoġġi l-affarijiet tal-metall u l-affarijiet tal-plastik separati mill-iskart li ieħor li diġà għandu. Il-kxejjen u l-postijiet l-oħra tax-xorb u tal-ikel ukoll huma magħmra blanet apposta għall-iskart separat. Kull location aħna ikollna landa dedikata għal kull tip ta' skart. U ovvjament hekk meta tagħmilha faċli għal ħaddiema biex jisseparaw, ir-riżultat ikun dejjem tajjeb. U fl-aħħar nett, il-post fejn jitniżel dan l-iskart kollu għadu kemm ġie rinnovat totalment biex nagħmluha ħafna iżjed faċli għal membri tal-istaff tagħna biex meta jinżlu jkunu jistgħu disponu mill-boros tal-iskart riċiklat kif għandu jkun. Dawn il-miżuri ambjentali waslu sabiex Hilton Malta tkun rikonoxxuta bisħieħ f'Lulju li għadda waqt il-Malta Waste Management Recycling and Green ESG Sustainability Conference and Awards. Hilton Malta ġiet rikonoxxuta għal dawn l-azzjonijiet li għamilna favur l-ambjent u ksibna 3 titli prestiġjużi. L-ewwel kien għal Waste Management Award li ingħatat għas-sistemi li nużaw aħna fl-opera tagħna biex nisseparaw l-iskart. It-tieni wieħed kien l-Eco Excellence Award li ingħatat lilna għall-isforzi tagħna biex innaqsu l-ammont ta' skart li aħna niġġeneraw. U t-tielet award kienet għal Best Waste Management Initiative by a Private Organization u din irbaħnija għall-inizjattivi tagħna biex innaqsu l-ammont ta' ilma tal-fliexken tal-plastik fil-kmamar u s-sapun fil-fliexken iż-żgħar. L-impenn ambjentali għal Hilton Malta ma jaqafx hawnhekk. Ser jitkomplu jiġu implementati aktar inizjattivi fil-futur qarib sabiex tiġi provduta esperjenza mill-aqwa lill-klijenti filwaqt li jiġi salvagwardjat l-ambjent ta' madwarna u tintlaħaq il-mira li sas-sena 2030 il-produzzjoni tal-iskart u l-konsum tal-ilma jitnaqqas b'50% u l-emissjonijiet jitnaqsu b'75%. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Esprit.
f'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.